Inselmilkom sinjuri u nilqakom għal programm ieħor ta' Malti Kulturali fejn ta' kull ġimgħa nkunu qegħdin niddiskutu suġġetti differenti ma' persuni li jkunu magħna hawnhekk fl-istudju. U miegħi għandi l-professur David Mifsud u miegħek nkunu nitkellmu kif jinħadem iż-żejt taż-żebbuġa hawnhekk hawn Malta u x'ix-xogħol jirrikjedi. Mela, kif daħal hawn Malta iż-żejt taż-żebbuġa? Ifimni, Malta għandha storja kbira biż-żejt taż-żebbuġ, eċetera. Fil-fatt hemm anke ħafna lokalitajiet Maltin, żebbuġ, żejtun, propju msemmija lek. Barra minn hekk sibna numru ta' siti arkeoloġiċi fejn propju sibna fdalijiet ta' kif kienu propju jasru iż-żejt. Ġifieri iż-żejt għandu storja twila. Sfortunatament lejn is-seklu 18-19 ħafna mis-siġar taż-żebbuġ kienu nqataw biex jagħmlu spazju għall kultivazzjoni tal-qoton. Però mbagħad iż-żebbuġ raġaħa dawn l-aħħar qisu 30 sena raġa' ġie invoga u raġgħu n-nies bdew jinvestu propju fiż-żejt taż-żebbuġa. X'inhu l-irwol taż-żejt taż-żebbuġa hawn Malta nafu li għandna l-ċina tagħna l-ikel Malti tajjeb u ġifieri anke famuż apparti minn xtutna, x'inhu l-irwol taż-żejt taż-żebbuġa fil-kċina Maltija? Ifhimni, żejt taż-żebbuġa l-ewwel nett għandek diversi gradi ta' kif jista' jkun iż-żejt taż-żebbuġa, però meta nitkellmu fuq żejt taż-żebbuġa tajjeb ħafna dak li ngħidulu extra virgin olive oil bl-Ingliż, huwa żejt li idealment inti fil-kċina Maltija, fil-kċina Mediterranja iktar milli Maltija, jidħol ma' ħafna tipi ta' ikel, salads, eccetera, u għandu health benefits tajbin ħafna. Ġifieri hemmhekk għandek nistgħu nikdbu ktieb hemmhekk tajjeb ma nistax jiena f'żewġ minuti ngħidlek imma għandu health benefits tajbin ħafna u jikkombaċċja tajjeb ħafna mad-dieta Mediterranja. Kemm hawn tipi differenti ta' żejt taż-żebbuġa? Okej, prattikament dak li kont qed ngħidlek qabel, ġifieri hemm diversi tipi, però biex ngħid hekk ġifieri inti tibda extra virgin olive oil, virgin olive oil waħdu, u dak kollox jiddependi mill-aċidità taż-żejt. Ara biex in-nies hemmhekk jifhmuni, meta inti għandek żebbuġ maqtuħ mis-siġar illi mingħajr ħsara, mingħajr mart, u dan inti meta qtajtu mill-ewwel asartu, hemmhekk ħajoħroġlok l-iktar żejt tajjeb. Meta inti però iż-żebbuġ qtajtu, iż-żebbuġ ħallejtu jdum xi jumejn tlieta qabel ma asartu. Meta ż-żebbuġ jiġi attakkat mid-dubbina, qed tifhimni, u jkollu ħafna ħsara ġo fih, hemmhekk inti ħadd tipproduċi żejt illi mhijiex daqshekk tajjeb, illi ħajkun ta' klassi inferjuri, għaliex ikun iktar aċetuż. Ħaġa oħra wkoll importanti illi ngħidulhom lis-semmija hija li l-konservazzjoni taż-żejt ukoll hija importantissima, ġifieri liema temperatura żommu fiha, illi inti tneħħilu s-sedimenti minn miegħu wara li tasru. Ġifieri dawn huma kollha affarijiet importanti biex iż-żejt jibqa' tajjeb għal madwar sena. Tajjeb biex inti dawk il-proprjetajiet ngħidulhom organolettiċi taż-żejt taż-żebbuġa jibqgħu hemmhekk. Ħansegwu dal-feature u nkomplu d-diskussjoni tagħna wara l-feature. Tajjeb ħafna. Ibqgħu magħna. F'Malta għawdex insibu 4 tipi ta' siġar taż-żebbuġ li huma indiġeni għal Malta. Sa issa għandek il-famuża perla Maltese li hija l-bajda, għandek il-Maltija, għandek il-bidni li hija famuża għall-ammont ta' phenols li għandu iż-żebbuġ preżenti fih, u mbagħad għandek l-oleastru li huwa żebbuġ salvaġġ. Naħseb waħda mill-iktar preġjoti hija l-perla. Ma tantx komuni alla fu li jeżisti tip ta' żebbuġ differenti abjad madwar id-dinja ġifieri, però hija indiġena Maltija, hija pjuttost rari. Tibdil fil-klima hija sfortunatament waħda mill-issues li qed naffaċċjaw. Għandek fejn tidħol noqqas ta' xita, tempijiet differenti mis-soltu l-istaġuni spiċċaw, ġifieri, kif qed taraw
bħalissa qegħdin f'Marzu iż-żebbuġ diġà mimli kellu żgħar fejn is-soltu rridu kważi ejja ngħid kważi xahar ieħor qed tifhem biex inkunu f'dan l-istadju. Però l-iktar ħaġa li taffettwa hija kasħa m'għadix tagħmel, speċjalment hawn Malta. Allura parassiti, eccetera, jibqgħu ħajjin, jibqgħu għaddejjin biċ-ċiklu tagħhom. Li dik tagħmel differenza kbira. Għandek in-nixfa, kif qedtilkom l-ewwel noqqas ta' xita, u ammont ta' sħana li saħansitru ġieli ħarqet anke l-istiġar stess. Kif nistgħu niġġieldu tibdil fil-klima? Min-naħa ta' bidwej naħseb l-użu ta' prattiċi bioloġiċi, jiġifieri tipprova kemm jista' jkun ma tużax affarijiet sintetiki. Pereżempju fejn jidħol bex tipprova tmur għal dak li hu bio l-iktar, issa mhux ħansemmi organic, eċċetera. Pereżempju bħalma tindunaw jekk għandek it-triq ma' ġembek daqsxejn diffiċli biex tiġi organic 100%. Però inti jekk tipprattika affarijiet bio fl-istess ħin u taraf taħdem b'affarijiet li ġejjin anke minn natura stess, ħatejn biex tnaqqas l-impatt. Kif nara jien. Illum id-dinja tant saret maġla kelli xejn on the go, kellix jisna rockets. Tgħidli x'għandu x'jaqsam mal-klima, għandu x'jaqsam mal-klima jekk inti minflok qbad għamilt just borma d-dar it-tektika ħallejta dak it-tletzat. F'10 minuti jista' jkun irid ikollok il-mil lest, allura ħateħlik tal-enerġija ħajaffettwa l-klima fl-aħħar mill-aħħar. Qegħdin nissegwu Malti Kulturali u miegħi fl-istudio għandi lill-Profs David Mifsud u qabel ma morna l-feature konna niddiskutu l-żejt iż-żebbuġa u kif jinħażen u hekk. Kif jiġi proċessat iż-żejt u kif għandu jinħażen biex jibqa' ta' kwalità tajba? Mela, fil-Gżejjer Maltin hawn numru ta' produtturi ta' żejt, jiġifieri dak li ngħidulu cold pressing, fejn dawn huma magni pjuttost kbar hemm minnhom illi jistgħu jieħdu 50 kilo, hemm minnhom illi jistgħu jieħdu sa massimu ta' 500 kilo. Tifhimni? Illi inti titfa' iż-żebbuġ li jkollok ġo fihom. Iż-żebbuġ jinħasel, iż-żebbuġ jidħol ġo kompartament fejn hemmhekk jinħadem, jiġi mkisser anke l-adma u jinħadem. U mbagħad għandek proċess fejn inti tibda l-estrazzjoni taż-żejt. L-estrazzjoni taż-żejt wara ċertu ħin tittoqgħod attenti li t-temperatura ma tellaħħix ħafna biex inti jkollok żejt ta' kwalità għolja. U mbagħad hemmhekk għandek machine solenoid illi ħaj jisseparalek iż-żejt mill-ilma u ovvjament tibqalek dik il-palp illi mbagħad dik tintrema. Ġifieri tista' anke tintuża dik għal affarijiet oħrajn ukoll. Tajjeb, imma at the end of the day inti ħad tispiċċa b'dan iż-żejt cold pressed illi huwa ta' kwalità tajba, dejjem però jekk iż-żebbuġa li inti tfajt fil-bidu hija żebbuġa ta' kwalità tajba mingħajr ħsara kif għattilkom fil-bidu u anke jiddependi wkoll mill-varjetà. Mill-varjetà ta' żebbuġa x'hawn ċertu varjetajiet ta' żebbuġ illi huma adattati propju għaż-żejt u għandhom żejt ta' kwalità tajba ħafna u hemm oħrajn hemm żebbuġ illi iż-żebbuġa hija propjament għal-mejda, hija żebbuġa kbira, u jekk inti tażar dak it-tip ta' żebbuġ, il-kwalità taż-żejt li joħroġ minnu ħajkun pjuttost medjokri. Inti mbagħad saqsejtni wkoll il-konservazzjoni taż-żejt u hawnhekk hija dik hija xi ħaġa illi ħafna nies għadhom ma jafux kif l-aħjar tikkonservah iż-żejt. Mela inti meta inti ġġibu u għandek dan iż-żejt illi għadu kemm ġie estratt minn daw il-magni, tajjeb, importanti ħafna li ż-żejt l-ewwel qabel kollox jinżamm fid-dlam. Ġifieri jew inti ħatuża kontenitur idealment tal-stainless steel biex ma jidħolx dawl minnu. Mela dik l-ewwel ħaġa. Tajjeb, it-tieni ħaġa importanti ħafna huwa li inti jekk inti għandek 20 litru żejt ta' żebbuġa, ma titfawx f'kontenitur ta' 50 litru.
Imma idealment titfaw f'kontenitur ta' 20 litru biex inti ma jkunx hemm ħafna arja fil-kontenitur magħluq biż-żejt, għax meta jkollok ħafna arja għandek dik li jgħidula bl-Ingliż oxidation jew bil-Malti ngħidu iż-żejt jiġġandar. Ma jibqax tajjeb meta jkun hemm ħafna arja miegħu. Mela inti jekk ikollok Jista' jkun hemm ftit arja kważi ftit arja ma ifhimni kważi kważi xi kultant idea meta inti jkollok ftit arja ħafna drabi dik l-aħjar tibdilha f'arja f'xi ħaġa li ma tagħmilx reazzjoni ma' żebbuġa, pereżempju nitrogen. Qed tifhimni? Biex inti ma jkollokx din reazzjoni. Imma jekk inti m'għandekx din possibilità, idealment jekk kif għatlek għandek 5 litru żejt mela itfgħu ġo kontenitur ta' 5 litru, mhux ta' 100 litru. Tifhimni jiġifieri kemm jista' jkun ma jkunx hemm marja fil-kontenitur. So dik hija waħda mill-iktar affarijiet importanti. Id-dawl importanti isma' wkoll. U mbagħad għandek ħaġa oħra, it-temperatura. Jekk inti daħa titfgħu ġo xi garax, tajjeb, fejn għandek ix-xemx diretta, fejn it-temperatura ġo dal-garax titlalek fis-sajf għal xi 30 grad, 35 grad, ħażin. Tajjeb, iż-żejt irid temperatura ta' mhux inqas minn 16 grad, jiġifieri imma idealment hemmhekk 16 grad. 16, 17, 18, tajjeb x'imkien hemm. Importanti ħafna li meta inti dan għaż-żejt ġibtu minn dilla sira li għadek kemm għamil tajjeb, inti tkun taf ukoll li da żejt wara ċertu żmien, wara 4 ġimgħat, 5 ġimgħat, 6 ġimgħat, mhux iktar, dan inti ma ċaqalqux u ħajjiffurmalek ċertu sediment dak il-ħmiġ biex ngħidlek, qed tifhimni dik ix-xullifa. U dan inti ħajjinżel fil-qiegħ. Tajjeb, jekk inti ħatħalli iż-żejt tiegħek ma dak is-sediment, inti iż-żejt awtomatikament ħajjitħassar. U mhux se jibqa' tajjeb għax-xorb. Tajjeb? Allura inti trid li wara massimu ta' 6 ġimgħat u mhux iktar, inti tagħmel dik li jgħidula decantation bl-Ingliż, dekantazzjoni. Jiġifieri inti bil-mod il-mod iż-żejt tneħħih u tħalli dak id-daqsxejn sediment illi hemm isfel mingħajr ma tarġa' titfgħu fil-kontenitur il-ġdid. Tajjeb? Di jgħidula decantation. Apparti għaw Malta, tbijaw ukoll żejt ta' żebbuġa barra minn Malta. Jinbih ukoll barra minn Malta u jiġib anke prezzijiet tajbin, qed tifhimni, u huwa apprezzat f'ħafna pajjiżi. U xi sfidi jaffaċċjaw il-produtturi taż-żejt biex ishom il-proċess kollu mill-bidu sal-aħħar? Jiena naħseb l-ikbar sfida li hemm hija din li meta inti taqta' iż-żebbuġ biex tieħdu għall-għasir, hemmhekk inti b'xi mod jew ieħor trid tiftiem mal-persuna li ħajjasarulek, illi dan isma' tgħidlu isma' dan jiena ħanġibulek nhar il-ħamis pereżempju filgħodu. U idealment hu jkollu reġistru u jgħidlek mela, OK, David, jekk inti ħaġġibuli l-ħamis filgħodu, jiena l-ħamis filgħodu dak il-ħin ħanagħmel tiegħek. Qed tifhimni? U mhux iħalli hemmhekk jistenna ġurnata 2-3 fix-xemx, għax meta inti ż-żebbuġ qiegħed tħallih jistenna qabel ma inti tasru, hemmhekk qed issirlu ħafna ħsara. U allura mbagħad jiġi iktar aċituż u allura l-kwalità tiegħu qiegħda tonqos. Grazzi ħafna tal-li l-qajt l-istedina u kont magħna llum u grazzi lilkom tal-li segwejtu tal-programm inaqdu magħna għal programm ieħor ta' Malti Kulturali fejn niddiskutu suġġetti oħra. Grazzi. Thank you.